Hello. Mela, it's half marathon week u id-deċidejt li I'm going to vlog it għaliex nixtieq niddokumenta jien nagħmel il-ġirja u wara kemm nipprepara liha. Llum l-erba' so baqa' 5 tim naħseb għal half marathon ħatkun nhar il-Ħadd 6 Ottubru fis-satejn ta' nofsinhar. U I thought li nurikom naqa kind of my last week mhux kollha diġà għaddew jimej, imma qed ħanurikom naqa kif ħanitrenja lejl aħħar qabel il-half marathon. Issa ħammur il-gym imma u llum hija leg day, so pjanajt li nagħmel leg day 5 tiem jew 4 jiġu ħamis il-ġimgħa Sibt il-Ħadd. Le 4 tiem ma nafx not apparently. Qed nagħmilha 4 tiem qabel il-half marathon ħalli nilħaq nagħmel recovery biex ovvjament ma jkollix tuħ tal-ħam dakinhar. So ħanħodkom il-ġim miegħi, ħanurkom x'ħanagħmel. Xejn fancy, jiġifieri to be honest ma naqgħodx nagħmel eżerċizzi targeted għall explosiveness u affarijiet li teknikament suppost tagħmel biex timprovja l-ġiri. Just nagħmel normal muscle building. So yes, narakom il-ġim. Wasalna d-dar, ħanibdew nsajru, il-ħaqna ħsilna wkoll, ħanurikom x'ilħaq qattajt, qattajna, ħanamlu xejn ta' barra minnaw, chicken wraps, quick and easy and healthy. Jien qattajt il-veggies waqt li kienet jaħsel Daniel, u Daniel qattat chicken waqt li kont naħsel jien. Dinner is ready, ħaniklu, again, xejn speċjali. If anything, il-fatt li nsib il-motivazzjoni biex nsajjar on a weekday fit-8:30 fil-għaxija wara l-ġim. Naħseb għallum ħanħalliħaw. At some point fil-video naħseb npoġġi nqabbil qiegħda u nispjegalkom kif trenjajt għal-half marathon. Illi nitrenja mill-bidu tal-Lulju, so pratikament 3 xhur, għamilt 3 xhur program tipo li inventajtu jiena mir-riċerka li għamilt. Naħseb is-Sibt għal sit down u nispjegalkom naqa x'għamilt għal min forsi interessat, mhux ħammur too much detail għax forsi jew min veru ma jimpurtax minn dal-affarijiet, imma għal min interessat u forsi qed jaħseb li jagħmel half marathon ukoll maybe tkun useful information. Nerġa' nkellimkom għada jew il-ġimgħa sanara skont inlaħħax. Nivloggi għada wkoll wara x-xogħol għax busy week, 9 to 5, life. Good night. I guess good night għalija, imma you get me. It's the weekend! Tlejt il-xogħol fl-aħħar. Il-braħ ma filmjajċ, so ma kontx ċerta x'għan iffilmjaw l-bieraħ imma kienu hectic wara x-xogħol kien immur nixtri u mbagħad gym u mbagħad nieklu. Anyways, għandi satej total biex imur naħasel biex imur niġri u mbagħad ninħasel u mbagħad nlesti għax ħamur naraw Joker il-lejla, eżin it-tieni wieħed. Ħanagħmel easy run illum tal-aħħar mhux twila, forsi nagħmel 4 dawriet mal-park. So ħammur biddel malajr, immur niġri, temp vera sabiħ illum, super sunny imma naqċili. Dalgħodu kienet 4 degrees u kont ħammur ġri dalgħodu ma tantx kelli enerġija u plus rid nibda xogħol naqa' kmien illum. U ma li rajt it-temperatura ħanistenna għax m'għandix aptit niġri fil-kasħa. Issa xi 14 imma so naħseb raġonevoli. Arawna għax temp. Meta jgħidulkom li l-Olanda dejjem xita mhux vera, tagħmel ġimgħa xita u ġurnata xemx. For legal reasons qed niċċajta sewwa, mhux vera. Jiena my opinion kienu ħafna drabi li actually konna temp sabiħ. U actually ġmatejn ilu eżatt kont bil-qedem hekk nifilmja l-ewwel video. Kif jgħaddi żmien? Insomma, ħanibda niġri. I'm sorry kelli waqqaf il-ġirja.
Maraw kemm ħelwa. Hello, għamilt it-te għax vera l-bart. Wasalna l-ura mill-film, spiċċa. Damna, naħseb dam xi satej nofs. I mean, there's not much to film il-lejla aktar, imma ġest ngħidilkom xi ħsibt fuqu. I liked it. Preferejt l-ewwel wieħed, to be honest, imma is-cinematografija ta' Joker dejjem sabiħa tkun. Il-shots vera kienu film sbieħ. Il-kostumi ta' Harley Quinn vera kienu sbieħ. Dik l-orange outfit u dak il-make-up li kellha f'dik ix-xena, jekk rajtu trailer ta' fuq li ngħid, so mhux spoiler. Vera ġbuni. Imma xorta preferejt l-ewwel wieħed. Bħala storja l-ewwel wieħed kienet iktar mhux moving għax naqa' creepy il-film. Imma preferejt l-ewwel wieħed, imma this one kien jekk tipo jżommok fuq taf ta' siġġu wkoll. Narakom in a few seconds. Mela, hello. Kif wetkom ħanagħmel dik in-naqa' ċiċċet biex nispjegalkom kif trenjajt għal-għada u biex intkom tibu background fuq ir-running journey għal minu interessat. Jekk m'intomx interessati, just skip ahead. Mela, propja bdejt nieħu l-ġiri bis-serjetà minn frar ta' dis-sena. Minn meta ġejna noqogħdu hawnhekk. Qabel ma ġejna hawnhekk kont fittixna xaw races Dainbows u skoprejt li hawn race ta' 15K f'Mejju u qabel ma ġejna jisniet illa nixtieq nagħmilha. Issa jiena qabel ma kontx niġri regolari at all, ġifri forsi xi darbtej f'xahar, kien hemm xi ftit xhur fejn actually kont imur xi darbtej tlieta f'ġimgħa, imma dik jisni sakemm tellajt naqa' stamina biex inkun nista' niġri qisu 4K bla ma nieqaf. Imbagħad fi frar bdejt nieħu training bis-serjetà, ovvjament, għax kelli 15K. Kien kind of structured, ma kontx 100% consistent bit-training għal 15K, imma irnexxiel nagħmilha u għamilta f'xi 1 hour 38 minutes li tiġi pace ta' kważi 6:30. So imbagħad wara li għamilt training għal 15K, vera ħadd gost niġri. Minn dejjem jisni xtaqt nimprovja il-cardiovascular health tiegħi. Kont mdeqna għalli nitlittaraċ u nispiċċa nonfoħ. U jisu l-ġiri hawnhekk ukoll sar żvog. Ovvjament hawnhekk ukoll hawn ħafna fejn tiġri, hawn ħafna parks, hawn ħafna rotot twal bla karozzi, jiġifieri it makes running even more enjoyable. Malta ma tantx tkun nieħu gost niġri għax anke l-exhaust tal-karozzi u titieħ kollu tieqaf biex taqsam. Imbagħad wara li għamilt il-15K qed nixtieq challenge oħra u qed għamilt 15K naħseb jirnexxieli niġri 6 kilometri oħra u nagħmel half marathon. U msamma u sibt waħda fil-bidu Ottubru għada u domt ħafna ntella u niżel għandix naqbad l-ewwel nipprova nitrenja li hawn mbagħad I sign up for it. Imma mbagħad f'Ġunju qbad tetħi jekk ħanaqbad u nirreġistra għaliha hekk it will be done u żgur ħanitrenja liha. U speċi I'm do my best biex actually nagħmilha. Irreġistrajt u fil-bidu ta' Lulju bdejt nitrenja għal half marathon. Kif kien l-istructure tal-pjan ta' kif trenjajt u hekk. Il-pjan li kelli kont niġri 4 darbit f'ġimgħa u kont imur gym 2 to 3 times a week. Issa meta ngħid gym is in strength training. Iktar 2 mill-3. Kien hemm naħseb xi 3 weeks partikolari fejn provide nagħmel training 3 times a week il-gym imma kienet too much ma kontx qed inlaħħaq. Il-gym kont nagħmel 1 lower body u 1 upper body day. Bħala ġiri kelli 1 easy run, 1 interval training, 1 tempo run u 1 long run. U l-long run ovvjament gradwalment tawwalt id-distanza, ġifri ma bħax niġi xi 15K jew 17K mal-ewwel għax ukoll wara l-15K training kont ħadd isu xahar break fejn ġis kont niġri distanzi osra xi 8K fil-ġimgħa, xi darbtej fil-ġimgħa iżin. Mhux ħanoqgħod immur fid-dettall fuq għaliex kelli dawk l-4 tipi ta' ġiri għax m'iniex esperta, ġast mir-riċerka li għamilt naf li kull tip ta' ġirja hija bżonn juża għandha skop differenti, so kont nipprova nagħmilhom kollha. Imma għadha half marathon, jekk kurjużi fuq kif qed inħossni, mhux ħanikdeb, naqa' nervuża. Naf li ħajrnexxi li nlestija, imma vera nixtieq li nlestija mingħajr ma nieqaf nimxi.
u qed ninkwita li ħajġi xi ħaġa li jkolli nieqaf nimxi jew xi stitch jew ma nafx il-kalzetti li by the way jekk rajtu t-tieni vlog tiegħi kont qed li kelli ħafna blisters ma' siqi. They healed, I gave them time, so naqqasna għal-long runs dal-aħħar biex intihom ċans li għadduli. Xajt kalzetti apposta, provajtom darbtej u sissa okej. So, nittama li għada kollox imur sew u sta naraw. Il-goal tiegħi hu li nagħmilha f'satej u kwart. Nixtieq nagħmilha closer to the 2-hour mark, imma mhux ħanfa ħafna pressure fuqi. Il-fatt li irreġistrajt għalija u ħammur diġà ħafna u xorta kburija bija nnifsi għax qatt ma immaġinajt li ħankun xi ħadd li jiġri half marathon u anke vera strampa li ħafna nies dal-aħħar qed jiġġudikaw mhux jiġġudikawni, jiddiskrivuni bħala a fit person. U vera surreali għalija li xatt jiddiskrivini bħala Marija vera fit. Infatti, ix-xogħol issa da xi ħadd li qasbis jafni minn qabel Jannar ta' dis-sena. Niftakar kienu qed jitkellmu fuq hekk u dali jaħdem miegħi qal li xatur qal oh Maria's very fit, she runs so much in a week and she goes to the gym a lot. Jiena meta qal li hekk qed wow, ġifieri san-nies qed jiddiskrivuni hekk bħala dik il-persuna li persuna li vera minn dejjem xtaqt li nkun. Ekk, u vera ġas kontenta bija nifsi li wasalt f'dak il-punt fl-aħħar wara struggle enormi with my body image u with tipo how I look at myself in the mirror u ovvjament xorta temna insecurities, imma issa meta nħares lejha nifsi fil-mera jew ġest meta hekk naħseb fuq kif inħossni u kif nidher ġest ngħid di tista' tiġri, di ħadd tiġri half marathon għada. Insomma naħseb ilni ħafna redden, so ħanalaq il-biċċaw, ħanurikom x'ħan iekol, nkellimkom għada. Mela disclaimer xejn speċjali, da aġin li sajjarnieh il-bieraħ u saħħantu, ġifieri ma tantx hu daqshekk sosi. Imma veri ġisata biex nikol dal-platt. Allum ħanħalliħaw, narakom għada fil-ħodu. Naqa ċitata naqa nervuża, imma nkellimkom. Hello. Il-ġurnata waslet. It's half marathon day. Dal-ħodu stembat xi l-4:30 ta' fil-ħodu għax kelli bżonn nagħmel pipi. Mbagħad ma stajtx norqod. Għamilt naħseb sa xi 7 sakemm suppost kelli nqum ndur fis-sodda u nipprova norqod. Il-ġurnata waslet. Ħadd breakfast. Ħadd bowl taqsam bil-muesli. Issa naħseb xi l-10 kien toast bil-ġam, probably. Mbagħad naħseb xi nofsija nitilqu minn hawn għax il-half marathon ħatkun breda, ma nafx qedtilkom, mhux ħatkun dejjem boss, ħatkun city oħra. So irridu naqbdu train, ħanħaq nisbarza u nagħmlu naqa' chores li se nagħmlu on Sunday u rridu mmorru nixtru wkoll. So nkellimkom oħra. Wasanna breda, ħanimxu għal-starting place tal-marathon, half marathon. U ċabanis, fuq it-train bdejt nara kulħadd bil-żraben u bdejt nara xi żarbun libsin. Yes. Thank you for supporting me, Daniel. Edha fejn tibda fl-start. Forma fis-dan, u ħadd in-numru. Ħadd naħseb mmur fil-starting position għax naħseb sar ħin. Narakom wara r-race jew forsi nfilm ftit waqt imma don't count on it.
Bdejna, bdew bixin, la naqbad l-start nibda l-arroċ. Għedilla ġaħġa kif tossok qabel il-ġirja. Guys, halfway there, 10.5 to go. Almost there, laħar 3 kilometri. Oh my god, basta. Ma immaginaw tispiċċaw half marathon f'disbuħija. Time biex nieħdu protein bar. Ma illusion, Ġibt 3 biex nġib waħda l-Danielu kallhom flavor ieħor wara għandu ngħid. Tajba ħafna. Ġejna niklu. Vera tempted. Nordna da. Okay, so race debrief. Mhux ħanikdeb il-ġurnata ta' wara, probably veru ovvja. Imma l-biraħ wasalna hawnhekk naħseb xi 7 u vera kelli nas, ovvjament, kont għajjiena. Imissa vera nixtieq nagħlaq dal-video u nispjega naqra kif mort, kif ħassejtni. Mela nis irnexli nagħmilha. Ma nafx kien iċċovja mill-klips ta' qabel u mill-ftit li ħadd għax ma tantx ħadd il-biraħ wara. Imma irnexli nagħmilha f'2 hours, 7 minutes u 32 seconds, issa nitfa' l-stats x'imkien fuq l-screen. Imma li kienet 6 minutes 3 seconds per kilometer il-pace. Vera kontenta, jekk mhix ovvja mid-bistima tiegħi issa u r-reazzjoni tiegħi l-bira, vera kontenta li rnexxieli nagħmilha u kontenta li għamilta iktar maġla mill-goal tiegħi. Bażikament waqt ma nistax nifhem kif l-adrenalina ta' race u tiġri ma' nies oħra li qed jagħmlu il-ġirja hekk timbuttak taġġel u tik il-motivazzjoni għax fit-training qatt ma rnexxieli nagħmel dak il-pass għal dak it-tul. Kienet organizzata tajba wkoll ir-race fis-sens li dejqitni li kienet qisu dawra u tagħmilha darbtej. It-tieni darba tmur x'imkien differenti ma l-maġġor parti terġa' tgħaddi l-istess rotta. U ovvjament persi jkun hemm nies li jaġlu. At some point ġew il-pulizija u ditbu iġri left, iġri right, u ħawduni naqa. U wkoll ma' 6.5 km mhux biċċajt, naħseb kien xi ftit wara nofsija. Tara l-ewwel persuna li qed tiġri l-ewwel tgħaddi minn ħdejk, ġifieri it-tieni round kważi ħadd lesti. U vera, mhux demotivating, tax if anything bdejt ngħid wow, dawn min jaf kemm jittrenjaw hekk. U actually, l-arloġġ qabel eżatt ma' distanza, matul il-ġirja ovvjament ikun hemm il-markers u ma' 5 km kien 5 km, jiġifieri that means li fit-training actually kont qed naġġel għax naf li f'video minnhom qed li naħseb it's overestimating it għax qastajt nemmen li kont kapaċi niġi daqshekk maġġel, eżin probably għal ħadd ieħor ma tantx daqshekk imma għalija wow. So, well done Fitbit. Tabgħat wara morna nifqgħu Korean chicken kif rajtu u I do it again for sure. Next year nixtieq nagħmel sub 2 hour. Ħani ħafna qalissa minn long distance imma x'issa bil-lack of light li ħajbda jkollna peress tibda jidlam kmieni u jisbaħ tard. Mhux ħajkolli daqshekk ċans nitrenja ġiri kemm kont qed nitrenja u anke nixtieq break għax 4 times a week running kienna intense. Ma yes, that's it. Jekk ma nafx tridu xi encouragement, nispera li dal-video kien ta' inkoraġġiment biex tmorru u tippruvaw tiġru jekk ilkom taħsbuha. Diġà ta' fl-Instagram post di, imma m'hemmx għalfejn tkun tajjeb xi ħaġa biex tibdija jew biex tagħmilha. Ħadd mhu perfett mill-bidu jiena kien hemm żmien qas kont kapaċi niġri 1 kilometer mingħajr ma nieqaf u issa ġrejt 21.1. Tibqa' xi mind blown. Kien nixtieq ngħid il-mara ta' xi 5 snin ilu li isma' ġismek kapaċi jagħmel affarijiet tal-ġenn. So, di flok qed ngħidha lili meta kont żgħira għax ma nistax immur lura fi żmien ovvjament qed ngħidha lilkom. Narakom fil-video li jmiss, tinsax tagħmlu like u subscribe u grazzi ħafna tal-li rajtu dal-video. Nispera ma dejqetkomx.